Għaddit sena oħra. Kien hemm minnkom kellhom sena tajba, oħrajn sena mhux daqshekk tajba. Aħna nemmnu f'soċjetà li jimportana minn dawk li marru tajjeb u rridu naraw kif dawk ħajmorru aħjar. Jimportana wkoll minn dawk illi ma marrux tajjeb u x'inhu huma d-diffikultajiet tagħhom. Jimportana mill-edukazzjoni, ħalli żgħażagħ tagħna ma jkollhomx għalfejn jifqu, jistudjaw għax ikollhom jaħdmu biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Jimportana u rridu nixtiequ Malta nadifa, mhux biss f'dawk li huma enerġija alternattivi, ir-riċiklaġġ u l-impjanti, imma wkoll nadifa minn kull del ta' korruzzjoni biex intejbu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Jimportana minn ħaddiema tagħna illi jaħdmu kuljum biex jippruvaw jgħixu lill-familja tagħhom ħalli jkollhom kondizzjonijiet ta' xogħol aħjar. Jimportana minn dawk illi qed iffittxu xogħol ħalli jsostnu lil dawk qrib tagħhom. Jimportana minn negozji żgħar illi jagħtu kontribut kbir fl-ekonomija. Jimportana mill-anzjani, mill-pensjonanti tagħna illi ħaqhom wara illi jkunu għamlu omorhom jaħdmu ħajja diċenti jirtiraw fil-kwiet. Jimportana wkoll mill-pajjiż ħalli jimxi l quddiem b'entużjażmu bil-ħiliet tas-seklu 21. Aħna nemmnu f'Malta ta' għada għalhekk bdejna naħdmu millum. Fiduċja. Is-sena tajba lil Maltin u l-Awċin kollha.